Tim ta' professjonisti fiħdan taqsima ġdida li għadha kemm twaqfet fil-korp tal-Pulizija b'ħidma mal-Victim Support Agency ingħata taħriġ meħtieġ biex ikunu ta' għajnuna u appoġġ għal familji li jgħaddu minn sitwazzjonijiet traġiċi u jkunu f'mumenti ta' xokk u vulnerabilità. Dan it-tim li qed jopera 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa qed jaġixxi bħala mod ta' komunikazzjoni bejn l-uffiċjali investigattivi u l-familji milqutin war li joffri appoġġ anke emozzjonali. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri sostna li għal ħafna żmien dawk li kienu jagħtu għajnuna lil dawn il-familji f'mumenti ta' xi aċċident u anke mewt ma kinux imħarġin kif mistenni. Waqqafna il-Police Support Response Team għaliex għal ħafna żmien dak li jagħti l-aħbar kien ikun persuna bla taħriġ meta jkun hemm xi inċident maġġuri, meta jkun hemm xi mowt, xi inċident. U ħassejna li għandu jkun hemm tim ta' professjonisti li jirċievu t-taħriġ li mhux biss jagħtu huma l-aħbar, iżda wkoll jibqgħu jassistu lill-familja, lill-ħbieb, anke l-ġimgħat u x-xhur ta' wara anke permezz tal-Victim Support Agency. Is-Support Response Team li hu mmexxi mis-Superintendent Silvana Gafa diġà assista 310 persuni minn Ġunju mis-sena tal-2025 s'issa, filwaqt li 46 ġew riferuti għal servizzi oħrajn ta' appoġġ. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li permezz ta' dan is-servizz il-ġdid dan it-tim qed imur dirett fuq il-post biex iwassal l-aħbar lill-qraba meta jkun hemm inċidenti kbar. Is-sena oħra tellaqna servizz ieħor. Il-Support Response Team fih dan il-Victim Support Unit fejn allura issa fejn għandek inċidenti kbar dan it-tim qed imur fuq il-post u jwassal l-aħbar lill-familjari fil-waqt li jagħtihom l-assistenza neċessarja fuq il-post. Din l-inizjattiva hi parti mill-Istrateġija Korporattiva tal-Pulizija sal-2030 li tpoġġi l-protezzjoni tal-persuni vulnerabbli, it-tisħiħ tal-fiduċja pubblika u servizz iffokat fuq il-komunità bħala pilastri ewlenin tal-ħidma tal-Pulizija.